Għandha ssir ġustizzja l-qtil ta' zijuwi biex mumenti bħal dawn ma jerġgħux iseħħu fil-futur. Il-poplu wkoll għandu bżonn ġustizzja. Għandu bżonn li ssir ġustizzja mhux bħala vendetta. Hemm bżonn li ssir ġustizzja mhux fil-każ ta' Ziju Raymond biss. Fil-każ ta' Keren Grek, fil-każ ta' Lino Kawki, il-poplu Malti għandu bżonn ġustizzja. In-neputi ta' Raymond Caruana, Stefan Caruana, għal il-klima politika ta' dak iż-żmien waslet biex Zijuh ma setax jibni familja bħal kull persuna oħra. Madankollu, dan wassal biex kull wieħed waħda minna ikunu nistgħu nibnu futur hekk kif eluf ta' Maltin ħarġu fit-toroq jitolbu għall-libertà ta' Malta. Preżenti wkoll kien hemm Raymond Caruana, Jimmy Caruana, li rakkonta dak li jiftakar minn dak il-jum iswed għal pajjiżna u qal li ma setax jemmen kif ħadulu lil ħoħ ta' età nżejra meta Raymond kien qiegħed jaħdem biex ikollna pajjiż aħjar. Fit-tmiem il-kommemorazzjoni, fis-sala tal-Każin tal-Gudja ġiet ippreżentata rappreżentazzjoni artistika li saret mill-iskultur Antonio Mifsud. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek qal li din l-iskultura għandha turi kif l-istituzzjonijiet m'għandhomx ikollhom irbit politiku biex bekk ikunu jistgħu jagħmlu xogħolhom u jwasslu għas-serħan il-moħħ tal-poplu. Fl-aħħar tal-attività ġiet inaugurata plakka ta' rappreżentazzjoni artistika ta' Raymond Caruana li saret mill-artista Marika Parti Balzan li ma plakka twaħlet mal-faċċata tal-Każin oppost il-marka tat-tir li fakkar dan il-jum diffiċli. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek flimkien ma' Martu Elmeri, il-Viċi Kapijiet Robert Arrigo u David Aġus, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, l-ogħla tmexxija tal-partit kif ukoll diversi deputati u kandidati.